Fondazzjoni Marigold għaddejja ġurnata ura l-oħra, però b'mod speċjali f'dan iż-żmien. Is-Sinjura Muscat, Claire, grazzi tal-li qegħdin miegħi, ma tantx għandna ħina x'illum ittardjaw ħafna l-aħbarijiet, x'qed jiġri bħalissa. Ewwel grazzi ħafna unawgura li kien ukoll eluq Thank sninek you. lilek lill-Anġela Thank wkoll għaġuż u tgħidun li Bjorn. Flimkieni ħafna ħafna nies ħbibtana. Awguri, don't look thank it, eh? Xi darba nitkellmu fuq is-sigrit tiegħek. Alright. Anyway, aħna bħalissa kif kulħadd jaf għaddejjin bil-Pink October November campaign. Din is-sena qed niżvolġu wkoll il-kampanja ta' Pink fuq cancers oħra ta' nisa mhux biss breast cancer. Breast cancer huwa l-aktar li nitkellmu dwaru. Fil-fatt ukoll għandna focus dwar breast cancer partikolari, se nħalli ftit il-Claire titkellem dwaru wkoll. Però din is-sena minn feedback hekk li kellna matul is-snin li għaddew, ħassejna l-bżonn li meta aħna jkollna l-udjenza li qed tismana li qiegħda open biex tisma' aktar dwar kif tuħsib tiegħek anfusa, kif tiċċekkja ġisimha, kif tinnota x'inhu normali u x'mhux f'ġisimha. Naraw ukoll niċċekkjaw u ninnotaw affarijiet oħra li ratati ma' ġisem il-mara. U għalhekk Pink issa mhux ġast huwa Pink October Breast Cancer, imma huwa wkoll cervical cancer ukoll ovarian cancer. Qed qajmu kuxjenza ġenerali. Qed qajmu wkoll kuxjenza dwar dawn li huma relatati wkoll mal-mara, li huma wkoll relatati ma' kif aħna niċċekkjaw lil nfusna, x'sintomi we have to look out for u kif nipprevjenu. Minħabba li semmejt li l-mara, naf li qed tieħdu l-irġiel ukoll. U għandna messaġġ imqar nilħu nisimgħu silta minnu tal-ħabib tagħna Ivan Grech, kantant bravissimu, però x'aq iwassal dal-messaġġ jien araw. Insemmilkom Happy Birthday Steph għal darba oħra belated, is-semmija kollha ta' PBS Television Malta, il-mistednin Mrs. Muscat Claire u is-semmija kollha ovvjament li qed jismawna. Pink October u November. Il-dwar roza li qed jixagħlu ħafna postijiet li vera jidhru sbieħ, mhux qegħdin hemm biex jagħmlu dan il-postijiet jidhru sbieħ u mhux tas-sort, huma qegħdin hemm biex ifakruna illi għandna niffaċċjaw il-biża' tagħna u nagħmlu it-test li għandna bżonn, it-testijiet u mmorru għand tabib meta aħna nħossu xi ħaġa differenti f'ġisimna. Mhux suġġett faċli li nitkellem fuq u dejjem ikollok isek dak it-tabu anki bħalissa qed inlaħlaq imma m'għadniex nibża għax mill-kampanji li għamilna qabel permezz ta' Marigold Foundation illi rnexxiela f'dawn l-aħħar snin ittella ħafna l-awareness fuq breast cancer, speċjalment u mis-sena l-oħra bdejna wkoll bil-Movember. Dan huma affarijiet li ta' min min jismagħhom jaf jieħu azzjoni. U fis-snin li għaddew naf għax ħafiġnet ħbib illi propju fuq dak li bdejna ngħidu aħna u fuq dak li bdejna nxandru aħna marru u ċċekkjaw lilhom infushom u sabu illi imlalla marru u sabu il-problema fil-bidu tagħha. Għalhekk l-awareness huwa tajjeb. Il-Movember fuq l-irġiel għax li qed nitkellem il-parti tal-irġiel hawnhekk, l-ħaġa breast cancer jeżisti wkoll fil-irġiel. Għalhekk ukoll għandna niċċekkjaw ruħna hemm. Imma f'dan il-każ partikolari, pereżempju, nitkellmu fuq il-testicular cancer. Right? Għandna niċċekkjaw lilna nfusna, niċċekkjaw it-testikoli tagħna jekk aħna qed nafsu qed inħossu xi ħaġa mhux tas-soltu, jew qed inħossu xi fluid, jew xi ħatel li s-soltu ma tħossix. Mhux nagħlqu għajnejna u ngħidu li hija mhux għajdi nista' tgħaddi. Jekk inti tħoss xi ħaġa li mhux normali, speċjalment jekk iktar darba tnejn tlieta patos l-istess, ovvjament li hemm xi ħaġa li ta' min jiċċekkja. Aħjar tiċċekkjaw ma sib xejn milli tħallija u mbagħad tmur iżjattar tant tabib għax tant. Ħantellalkom il-filmat li batilna, Ivana ġvera tkellem bis-sens iktar tard fuq il-paġna tal-Facebook biex ingawdu naqal kumpanija ta' Mrs. Muscat u anka ta' Claire. Kellimna dwar l-istorja tiegħek, Claire. Jiena ġejt diagnosed fit 2012. Fit 2015 December ġejt diagnosed metastatic breast cancer, ġifiri meta l-breast cancer jinfirex iċ-ċelloli tiegħu jinfirex lej partijiet oħra tal-ġisem. Għalih m'hemmx fejqan, però hu l-kura li żommok għaddej. Sissa dni għaddej, għadni qed naħdem, għadni inkomplejna bil-Pink Trail.
kienet ta' pjaċira li għali ġifiri ġojni għajna bħal Europa donna u koll ġojni għajna l-Marigold. Titallem ħafna, tiltaq ħafna ma' nies għal volja bil-Covid li għandhom bżonn min jismagħhom. Dik u l-kelma, u sejkun għaf li anka l-Marigold tagħtu anka dan it-tip ta' għajnuna vera persuna. Eżatt, aħna l-ewwel nid-dinija kampanja li nagħmluha ma' NGOs kollha tal-breast cancer u ta' kanċeri soħra, ġifieri għalhekk hija nationwide campaign. Il-flus li jinġabru minn hawnhekk nagħmel appell min jogħġbu jibgħat il-flus, dawn imorru kollha ġa fond partikolari l-Pink October November Fund, fejn minn hemmhekk dawn il-flus jintużaw speċifikament fuq dan is-suġġett. Iġifieri, imorru għal NGOs bħal Mumma ta' Claire, l-Europa Donna, NGOs oħrajn bħal Action for Breast Cancer, bħal Puttinu, bħal affarijiet NGOs relatati ma' cancers. Ovvjament skont kemm ikun hemm flus. U dejjem ukoll tinxtara xi ħaġa li tmur lura għand il-pazjent li jkun għaddejjem il-kura. Ġifieri matul da' żmien xtrajna biopsy machines, xtrajna screening machines bħalissa hemm waħda qed tistenna li tiġi poġġuta f'posta ġewwa National Screening Unit dak li xtrajna mill-frondi tas-sena l-oħra. Ma' din hija kampanja li taqgħet il-kulħadd flimkien. U għalhekk aħna nagħmlu appell biex in-nies jingħaqdu ma' din kampanja x'minn di gawdi kulħadd. Ġifieri di mhux ta' għaqda jew ta' oħra, di tal-għaqdiet kollha li militaw f'din il-kawża. U għalhekk nistgħu mbagħad aħna aħna bħala Marigold il-kontribut tagħna hu li niffandjaw din il-kampanja. Li jkollna dawn il-leaflets li nqasmuhom fl-iskejjel li qed inqasmuhom fuq il-postijiet tax-xogħol, li nmorru laqgħat bħal issa qed nagħmlu hekk laqgħat biż-żum. Mhumiex sbieħ daqs kemm meta tiltaqa' man-nies. Bħal kulħadd oħra. Qed tifhem imma il-messaġġ dejjem jasal. U kif qal Ivan, il-messaġġ tagħna mhux biss huwa n-nisa, imma huwa wkoll għall-irġiel, breast cancer jolqot l-irġiel ukoll, u wkoll Movember il-cancers. Ta' testikoli u tal-prostata li huma komuni ħafna, ta' testikoli jibda minn 15 years, kollok ġuventur żgħar ta' 15 years, laħħat qatt ma jkellimhom dwar. Tittallimhom u tiftħilhom għajnejhom. Jalla, fil-fatt nixtieq li anke jkollna tobba jitkellmu dwar dan iktar l quddiem. Eżatt. Claire, grazzi naf li l-ħin ma tantx ippermetta llum dan xi ħaġa li mhux f'idejja. Mrs. M, kompli sejra b'dan ix-xogħol tan-siewi, grazzi mill-qalb. Aħna ħansellmulkom qas ringrazzjament illum għax m'għandniex jien narawkom għadha lejl it-tajjeb. Illum ma' Steph jirringrazzja lil Maypole Screen Hair Care Products Alternative Technologies Limited u Planning Authority.